Huwa Charles Vella r-rebbieħ tal-Premju l-Kbir tal-Lotterija Indipendenza 2018 u s-sit il-ġdid ta' karozza mini b'valur ta' 23,500 euro minant Muscat Motors. Il-biljett ta' Vella kien l-ewwel wieħed li ttella s-sibt filgħaxija meta saret l-estrazzjoni tal-aħħar 4 biljetti li huma r-rebbieħa tal-akbar 4 premjijiet f'din l-lotterija. Awguri il-daw kollha li parteċipaw u grazzi mill-ġdid tal-li parteċipajtu f'din il-lotterija. Mela, il-karozza mini ser tmur għand is-sur Vella bin-numru tal-mobile jispiċċa 581. Awguri is-sur Vella illi rebaħ il-karozza mini valur ta' 23,500 euro. Min barra Charles Vella li rebaħ il-premju l-kbir, il-biljett ta' Sinjuri u Sinjura Kannataċi rebaħ it-tieni premju li jikkonsisti f'voucher għall-ivvjaġġar mill-Eurotours b'valur ta' 2,500 euro. Is-Sur Gaffiero u s-Sur De Battista kienu rebbieħa tat-tielet u raba' premju rispettivament u ħadu vouchers minn għand il-Eurotours b'valur ta' 1,500 euro u 500 euro. Kummenti li ta' Segretarju Ġenerali Clyde Pooley qabel it-tella u l-biljetti rebbieħa qal li l-lotterija hija mezz wieħed kif il-Partit Nazzjonalista jiġbor il-fondi biex isir xogħol importanti bħal dak li sar bitħejja l-Kunsill Ġenerali li għaddej din il-ġimgħa. David Camilleri, teżorir tal-Partit Nazzjonalista, irringrazzja lil kull min ipparteċipa fil-lotterija, lill-sponsors u lil kull min ta' kontribut din il-lotterija u fakkar ukoll fil-maratona ġbir ta' fondi li se ssir fl-ewwel ġimgħa ta' Diċembru.